Nies li ħadmu ma' Charles Abela Mizzi mill-qrib, oħrajn li rawwimhom mal-karriera fix-xandir, ir-raba u ħbib tiegħu inġabru fil-Knisja ta' San Pawl fil-Belt biex jagħtuh l-aħħar tislima. Abela Mizzi, ikona tax-xandir f'pajjiżna, miet il-ħadd fl-età ta' 81 sena, sa mill-mument li tħabbret il-mowt tiegħu ma waqfu xejn il-kummenti dwar kemm kien jieħu x-xogħol bis-serjetà u dwar kif tul is-snin daħal fid-djar tal-familji Maltin u Għawċin permezz tar-rediffusion u eventwalment it-televiżjoni. Dan bleħen li jispikka kif innotat ukoll fl-omelija waqt il-quddies. Kulħadd jagħmel il-ċans. Edha il-missjoni tiegħu. Xandar il-kelma u xandar ukoll il-kelma tagħna. Konna neħdu gost nisimgħu jitkellem ix-xandar. Konna neħdu gost forsi f'xi okkażjoni speċjali, okkażjoni reliġjuża, li huwa kien ix-xandar mhux biss l-istorja dak il-mument tal-avveniment, imma l-vuċi tiegħu kienet twassalna biex naħsbu. Fil-Knisja dawk li nġabru għall-funeral tiegħu innutaw kemm kien metikolus f'xogħlu. Għal xi żmien kont ukoll l-assistent tiegħu meta kien kap tal-programmi, nista' ngħid li huwa daħħalni l-ewwel darba nagħmel kummentarji li mbagħad bqajt nagħmel anki ta' żmien il-ġimgħa l-kbira, miegħu trawwimt sewwa għaliex kien bniedem professjonali, bniedem jipprepara kollox b'mod metikolus, preċiż, kien bniedem ta' kultura kbira. Peresso ma kienx l-uniku wieħed li trawwem miegħu bħalu kien hemm bosta oħrajn. Charles kien bniedem professjonali ħafna fix-xogħol tiegħu kemm bħala xandar, kemm meta kien imexxi xi dipartiment jew ieħor. Għalija kien il-mentor tiegħi, kien mudell tiegħi għaliex wara kollox kien hu li introduċini wara l-mikrofonu tar-radju anke wara qudiem il-kameras tat-televiżjoni. Ta' dan ħafna baqgħu jafuhlu fil-waqt li oħrajn fissru kif baqgħu jafuh għall-irġulija tiegħu u kif it-telfa tiegħu tħalli vojt kbir fix-xandir in-nazzjonali.